Tifel sajr ħafni ġerra tul il-modija fil-widin. Hemm kont immur nindokra l-merħla jew biex intajjar il-ħami ma' missieri mmur naħdem l-elin. Nizran saqqi naħsad skont iż-żmien Walkem kbir tallimt l-iskola Għat mien serneċħad bin min jien. Għanna ħelu bħal ta' stur joħroġ mill-qat tal-kampanjon. Iġib għall-isbaħ fjur jikber fil-qat tal-kampanjon. Xrobt mal-ġiri tal-oljiet taħt xemx iżreċ fl-islawin. Fejn nbitu l-erebnin ma dawk il-mistulin tidrab għal-qat tal-kampanjon. Kont emigrajt minn dan pajjiżi bis fl-art welidi qatt ma nsejt. Bik Malta tagħna nħossni kburi għażem twelidt għaxtu trabbejt. Bis Malta ndebu kollhom ħlewa li nibqa' nossa kemm nintem. Bis medin fix-xogħol u sewwa li ma ssibx bħalhom taħt ix-xemx. Għanna ħelu bħal ta' stur joħroġ mill-qat tal-kampanjon. Iġib għall-isbaħ fjur jikber fil-qat tal-kampanjon. Xrobt mal-ġiri tal-oljiet taħt xemx iżreċ